Ġiet ikkonfermata sentenza ta' 40 sena ħabs mill-qorti fil-konfront ta' Jesper Christiansen. Christiansen huwa t-tielet raġel li kien mixli bil-qtil doppju f'Taslima fawissu ta' 4 snin ilu. Bil-vittmi tiegħu kienu Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Christiansen se jkun qed jiskonta pjena ta' 40 sena ħabs wara li ammetta li kien involut fl-istess omiċidju ftit tal-jimilu. Dan hekk kif intlaħaq bil bejn id-difiża u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li ammetti pjena ta' 40 sena ħabs minflok jgħaddi ġuri. Malli dan il-patteġġament jiġi formalizzat, Christiansen ikun jista' jixhed kontra l-akkużati l-oħra brabta ma' dan l-omiċidju li huma Daniel Muka u Viktor Dragomanski. Raġel inħeles minn kull akkuża wara li kien mixli li abbuża sesswalment lil luliet il-mara tiegħu. Dan wara li mill-qorti ħareġ li waħda mit-tfal kienet ivvintat dan kollu u ġelet lil l-oħta żgħira tikdeb għaliex kienet irrabjata għar-raġel Tomma għax tfila l-internet. Fil-qorti intqal kif it-tifla kienet tħossha mwarba mill-missier bioloġiku tagħha u kienet ta' sikwit tikdeb biex tgħaddi tagħha. Dan fil-waqt li l-pulizija kienu fetħu dan il-każ wara rapport li sar mal-Aġenzija Appoġġ. Wara li ż-żewġ bniet kienu xedu fil-qorti li r-raġel kien ikkorrompihom u ma xedu li dan ma kienx minnu. Dan ġie wkoll verifikat minn psikjatra ordnat mill-qorti u aktar evidenza. L-om xedet fil-qorti kif hija ilha miż-żewġa għal 9 snin u raġel dejjem issapportja lilha u lil-ulieda. Intqal li t-tifla l-kbira li kellha 15-il sena kienet qalet lil sħabha tal-iskola li hija kienet tiġi abbużata minn raġel Tomma u li dan kien jitraffika droga. Fil-qorti intqal li t-tifla aktarx ma mmaġinax li s-sitwazzjoni kienet se tiskala b'dan il-mod. It-tifla qalet li r-raġel dejjem ħassibhom iżda qibdi tħossha mwarba meta omma u hu kellhom tarbija. Il-laptop tal-ex kappillan ta' Marsa Xlok Luke Seguna li qed jiffaċċja akkużi ta' frodi ma nstabx fil-kamra fejn fiha jinżammu l-esebiti fil-qrati. Espert tal-qorti tkellem fil-qorti dwar kif huwa kien imqabbad mill-qrati sabiex jeżamina l-kontenut tal-laptop, iżda dan ma nstabx. Intqal li dan il-laptop kien eżebit fil-qorti mill-prosekuzzjoni minn Ġunju tal-2023. Il-maġistrat li kienet qed tippresedi ordnat lill-uffiċjali tal-Kamra tal-Eżebiti sabiex jiġdu fis-seduta flimkien mal-uffiċjal tal-Pulizija li biex dan il-laptop. Seguna jiffaċċja akkużi ta' frodi, misappropriazzjoni u ħasil ta' flus. Bil-prosekuturi jgħidu li huwa ġabar madwar 500,000 euro minant 150 parruċjan fuq perjodu ta' 10 snin u qed iwieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Minkejja li xedu diversi parruċjani dwar ix-xogħol siwi li kien iwettaq, fil-qorti kien intqal kif huwa kellu eluf ta' euro f'kontijiet tal-bank differenti, 5 muturi u 2 karozzi minkejja dħul relattivament baxx tiegħu.